N-nisa vera jgħiru. L-irġiel jgħiru daqsna, imma ma jgħirux. Seba nisa f-sensjom, miġnun jgħaddijom. Aħna naħdmu u nieħduħsib it-tfal. Huma siq fuq siq fuq is-sufan. Vera li qed jgħidu dawn? Għidinna x'taħseb. Fuq il-paġna tagħna tal-Facebook Networks on Net. Jew inkella ibgħatilna email fuq networks@nettv.com.mt. L-irġiel u n-nisa dal-waqt fuq Networks.